Christopher xerri ta' 40 sena minn ħal-qormi intbater ba' snin ħabs war l-instabħati ta' attentat ta' serqa minn dar ta' xwejħa meta ħarġet biex tisma' quddies saf ta' slima. Il-kass seħħ f'Ottubru li għadda meta l-anzjana li tgħix fit-triq Santa Rita ħarġet minn dara biex tbura l-qudies fil-Knisja tan-Nazzarenu. Sakemm kienet barra, l-akkużat u raġel ieħor daħlula f'dara u qalbu kull hemm. U man qabdu ħirġin mid-dar tax-xieħa mill-ġirien li notaw il-bib ta' barra sgassat. Iż-żewġ ħallelin telqu mid-dar bidhom fidhom għax il-flus tal-anzjana waqgħulhom u spiċċaw taħt il-gwardarobba. Fl-envelop kellha madwar 2000 euro. L-akkużat ġie identifikat mill-pulizija minn filmati ta' CCTV li f'daru nstab flok u żarbun identiku għal dak li kien liebes u ħireġ mid-dar. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud qalet li hija konvinta li xerri kien wara dan l-attentat ta' serq mid-dar tal-anzjana flimkien ma' ħallil ieħor li għadu ma ġiex identifikat. Fil-qorti l-ispetturu Sean Pony xiet li l-akkużat kien l-uniku persuna bid-deskrizzjoni mogħtija mill-ġirien fil-ħin li għadda minn triq Santa Rita fit-triqtu lejn ix-xatt. L-imputat instab ħati wkoll li kien reċediv u li kiser il-kondizzjonijiet marbuta mal-ħelsien mill-arrest b'rabta ma' reati separati li allegatament wettaq fil-passat. Il-Maġistrat Mifsud għamilha ċara li l-kondizzjonijiet imposti mill-qrati għandhom jiġu osservati u sostna li mhux aċċettabbli li l-imputat ma jisservhomx għax jaħseb li jurfuq mill-liġi u jista' jagħmel li jrid. Il-qorti ordnat l-arrest immedjat tal-akkużat u l-konfiska ta' 74,000 euro li l-akkużat ħallas b'depożitu u garanzije personali b'rabta mal-kundizzjonijiet għal ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.